Merħba tfal, lesti għall-avventura tal-lum ma' Zizu sħaba? Ejja nsejħulhom. Zizi, kif inti? Ara baba, lesta biex issajjar? Kif int Nunu? X'qed iddoqsa bih? Fejnu tetu? Ara fejnu? Moħħok hemm b'dak il-ballun? U dan min għadda jiġri? Ġiġi kien? Kika hawn qed tbitter xi ħaġa ġdida u Meme hawn ukoll lesta għall-eżerċizzju. Aħna nistgħu nibdew. Intom lesti biex nibdew? Tlaqna! Hello tfal, illum mimli enerġija. Qed taraw x'qed nagħmel? Qed naqbeż. Imma qed tinnutaw kif qed naqbeż? Ħarsu lejn saqajja. Qed nuża sieq waħda biss. Dan bl-Ingliż ngħidulu hopping. Jiġifieri qed naqbeż fuq sieq waħda. Trid ħafna bilanċ. Bilanċ. Tfisser li ma naqax u nibqa' dritt. Issa, ħanerġa' nipprova xi ħaġa oħra. Araw di. Differenti jekkux. Tafu x'qed nagħmel tfal? Qed naqbeż u qed nuża iż-żewġ saqaj biex nimbotta l-art u ntir fl-arja. Mela aħna għandna żewġ modi kif nistgħu niċċaqalqu llum. L-ewwel waħda hija hopping, jiġifieri naqbeż fuq sieq waħda bħal meta nilagħbu l-passju, u t-tieni waħda jumping, jiġifieri naqbżu fuq żewġ saqaj bħal fedek. Isma' tfal, intom tafu li hemm logħob tradizzjonali Malti, logħob li kienu jilagħbu n-nanniet tagħna li juża dawn il-movimenti preċiżi. Dawn huma il-logħba tal-passju bħal dan ara. U mbagħad hemm il-logħba tal-ħabel, tmur xi ħaġa hekk. Huma logħob perfetti biex nagħmlu eżerċizzju u nieħdu pjaċir. Illum il-bitħa tar-razzett inbidlet f'ġim kbir. Meme għandha biċċa ġibs fida qed tpinġi kaxxi kwadri mal-art. Waħda, tnejn, imbagħad tnejn ħdejn xulxin, imbagħad waħda oħra, qisha qed tpinġi il-logħba tal-passju. Tiki il-passju. Tetu u Zizi qed jinġabru madwarha. Kemm jidhru kurjużi. X'ser nilagħbu Memme? Qed jistaqsi Tetu. Se nilagħbu l-passju, tgħid Meme. Il-passju hija logħba tajba ħafna biex naraw kemm nafu nżommu il-bilanċ tagħna. Meme tispjega r-regoli. Tridu titfgħu ġebla żgħira fil-kaxxa u mbagħad taqbżu. Imma attenti, meta jkun hemm kaxxa waħda, tridu tużaw sieq waħda. Meta jkun hemm żewġ kaxxi ħdejn xulxin, tużaw żewġ saqajn. Tetu jrid jipprova l-ewwel. Huwa jitfa' l-ġebla fuq numru 1. Issa Tetu jrid jaqbeż minn fuq in-numri kollha mill-1 sad-9. Tetu jibda li jipprova jaqbeż fuq żewġ saqajn fuq il-1 u 2. Issa jmiss b'sieq waħda fuq in-numru 3. Tetu qed isibha ftit diffiċli. Li taqbeż fuq sieq waħda mhux faċli. Tetu qed jixxengel, qed jipprova ma jmissx il-linja. U mbagħad jasal fuq iż-żewġ kaxxi tan-numri 4 u 5. Bum! Niżel fuq saqajh it-tnejn. Kienet diffiċli, imma mila. Issa jmiss il-kumplament tan-numri. Is-6, is-7, it-8 u fl-aħħar id-9. Issa Tetu jrid jerġa' jiġi lura bl-istess mod. Bravo Tetu! Il-ħbieb kollha qed jieħdu pjaċir. L-eżerċizzju huwa divertenti ħafna meta tilab mal-ħbieb. Qabża. Sieq waħda.
żewġ saqajn, passju, ħabel, bilanċ, Ftit nieħdu break, ara hemm xi ħadd ħdejt mattar tnejn u minn hemm u ċaqla ftit. Tissem, tkerraħ, staġeb hu nifs twil. Emes, teb, għajjeb hu nifs twil. Ftit nieħdu break, ara hemm xi ħadd ħdejt mattar tnejn u minn hemm u ċaqla ftit. Ċab ċab, ħabbat, tek hu nifs twil. Arrax, qafas, melles hu nifs twil. Ftit nieħdu break, ara hemm xi ħadd ħdejt mattar tnejn u minn hemm u ċaqla ftit. Imxi, iġri, iqaf hu nifs twil. Aqbes, inżel, itla hu nifs twil. Ftit nieħdu break, ara hemm xi ħadd ħdejt mattar tnejn u minn hemm u ċaqla ftit. ċaqla ftit, ċaqla ftit. Ħannara kemm tifilħu żommu l-bilanċ tfal. Ummu minn fuq is-sufan, isa, bil-wieqfa. Issa, ħanamlu bħal fjamingu. U għodu fuq siq waħda u ara ma taqawx. Ħanajdilkom sigriet biex iżommu l-bilanċ ħarsu lejn xi ħaġa li mhux qed tiċċaqla. Hekk ara. Qed inżomm il-bilanċ, kemm jinta kont se naqa'. Intom aħjar minni, żammejtuh il-bilanċ. Proset tfal. Narakom għall-avventura li jmiss. Saħħa u mħabba u ħafna paċi u slim. Saħħa u grazzi kemm ħadna gost flimkien. Nispera li nerġaw narawk, nispera tkun ferħan. Għax samaħna nerġaw narawk, nixtiequlek tkun daħkan. Darboħra ngħidu merba, mallum saħħa ċaw ċaw. Darboħra nilqawk għandna imma llum ser ngħidu ċaw.